Aktar kmini din il-ġimgħa ħalla din id-dinja Vinnie Vella li flimkien mal-band tiegħu Vinnie's Blue Jackets kull improċett kienu joħonqu t-toroq ta' strada stretta u Pjazza Reġina. Vinnie li sfortunatament tilef li t-tieni mara tiegħu Tanja 7 xhur qabel ħallina fl-età ta' 96 sena. U sal-aħħar momenti baqa' jisma' l-mużika. Fil-funeral spikkat il-mużika tal-Glenn Miller Band b'waħda mill-kanzunetti favoriti tiegħu. Għamil żmien ma kienx ikellimna, kien ikun dejjem rieqed. Imma konna ndoqqulu l-mużika di speċjalment, nagħmel lilu ma' widnejh. U tittaraħ sejjer bidejhek. Kien ġabra sħiħa tal-familja. Barra ta' ħafna nies li ferraħhom fit-tiġijiet, fil-ballijiet, fil-karnival, kullimkien. Vinnie u l-orkestra tiegħu daqqew ma' diversi artisti Ewropej magħrufa bħal Bobby Solo, Albano u Wilma De Angelis fost oħrajn. Daqqew ukoll għas-servizz Ingliżi u anke quddiem udjenzi bħal Reġina Elisabetta u ż-żewġa il-Prinċep Filip. Mużiċisti raba u ħbieb il-koll inġabru jagħtu l-aħħar tislima iġeddu l-memorji. Fost il-folla hu Vinnie, Joe. Kuku jkollok tajdlu l-aħħar messaġġ, l-aħħar ħaġa li tixtieq tajdu. Ftakar fija, għal-tala tiġi wara kien. Tixtieq tajdu. Una għandu 96 sena, kien għandi 80. Tixtieq tajdu ma. Ija bini, lażisu. Għaxi darba konna nindoqqu l-premier u kien il-Prim Ministru kien batlu xi xaqtaħħa fal-speċi, għax kellu għallu niqaf li kwandani, għallu ma non fuħle. Għax il-parlament kien fil-ġem ta' kizmin. Vinnie kompona melodiji li għadhom jindaqqu fuq ir-radju u t-televiżjoni Maltin u saftit snin ilu kellu programm tiegħu fuq Radju Malta bl-isem Those Were the Days. L-aħħar darba li TVM News iltaqa' ma' Vinnie kien sentejn ilu fejn b'ħeġġa kbira kien ħadna lura fl-aqwa żmien ta' ħajtu bir-rakkonti. Mux jekos li tew rajom, u ma kienu rajja, biex joħorġu ma' Vinnie. Jena il-mużika għajt nestudjaw. Għajt nestudjaw, u għasanna studijani.